Sirt nafek fi żmien iż-żożija u llum kważi xjaħna fl-imkien. Konta dik u tibqa' għalija tal-ħajja il-bidu u tmiem. Ma nħobbokx biss fil-jum tas San Valentinu, ma nħobbokx biss fil-ġranet sbieħ tal-miliet, iżda nħobbok kull jum u għal dejjem lilek ridt u sibt. Kull ma tridu tixtieq jien nagħtik, inti taf li jien moħħi biss fik, inti l-aqwa tama għal ġejjien is-sabiħ. Jidri x'jiġri qatt mhu se nħallik, tant imħabba u rispett nibqa' ntik, inti l-qalb ta' qalbi, in-nifs li nieħu kull ħin, tant inħossni kburi bik. Spiss ma naqblux f'dak li ngħidu, xi kultant isna bissew x'tieħbieb. Aħfirni ta' kemm drabi inqastek, mhux għax ridt iżda b'nuqqas ta' ħsieb. Ma nħobbokx biss fil-jum tal-anniversarju, ma nħobbokx biss fil-jum li fih int twelidt, iżda nħobbok kull jum u għal dejjem lilek ridt u sibt. Kull ma trid u tixtieq jien nagħtik, inti taf li jien moħħi biss fik, inti l-aqwa tama għal ġejjin is-sabiħ. Jidri x'jiġri qatt mhu se nħallik, tant imħabba u rispett nibqa' ntik, inti l-qalb ta' qalbi, in-nifs li nieħu kull ħin, tant inħossni kburi bik. Id-destin laqqani miegħek u jien mill-ewwel intbaħt, bitjubija u bl-aqal tiegħek li l-qalbi kont irbaħ. Jidri x'jiġri qatt mhu se nħallik, tant imħabba u rispett nibqa' ntik, inti l-qalb ta' qalbi, in-nifs li nieħu kull ħin, tant inħossni kburi bik. Inħossni kburi bik. Tilu fejsi b'dak smajta. Din il-kanzunetta ċemplina Ma telespettatur. smajta jina. Il-ġimgħa li għaddiet, nhar il-ġimgħa. ċemplina telespettatur waqt il-kompetizzjoni, u saqsejtux di Sky Hop. U talab minn din il-kanzunetta ta' Enzo Guzman, inħossni kburi bik. U ma kontx niftakara. Sa kellu kanzunetti. Iva, fatti jiena kantajtlu biċċa minn niftakarix. għadni nħobbok. Imma mbagħad mortu fit-tixta u sibta ma kienx faċli nitalli max il-vuċi ta' Il-klim vera Enzo. sabiħ, il-klim Il-klim vera sabiħ. bellet. Kollox bil-melodija. Bil-melodija l-vuċi ta' Enzo, ovvjament. Klifnir. Saħħita ħafna. Issa nsibu l-kanzunetta li talbitna t-telespettatur. Jgħidu li l-mara tiegħu din il-kanzunetta. Il-klim tiegħu ta' Enzo kien b'saħħtu ħafna. Iva, infatti kienet tkanta miegħu, kienet tagħmillu l-backing u kanta wafl imkien. Wow. Wisq sabiħa Proset, kienet. proset. L-imħabba fl-aqwa tagħha. Ekku, jiena ħankompli daqsxejn mal-mistiedna